Il-Gvern qed ikompli jkaxkar Saqajh Mas-Servizzi Privati ta' Childcare. Dan hekk kif il-kuntratt ilu li jagħlaq minn Diċembru tal-2016 u għalkemm saru diversi laqat l-ebda azzjoni ma ttieħdet biex jiġġedded il-kuntratt. Filwaqt li żdiedu l-ispejjeż u l-pagi tal-ħaddiema xejn ma sar mill-Gvern u awtoritajiet konċernati. L-appell tagħna huwa li kemm jista' jkun nilħqu ftehim kemm jista' jkun malaj biex dan is-settur jibqa' miexi il quddiem għall-benefiċċju tal-ġenituri iżda wkoll għall-benefiċċju tat-tfal tagħna. Il-GRTU kontinwament qed tipprova tinnegozja kuntratt ieħor huma qed jappellaw għal servizz essenzjali u validu għat-tfal. Dan il-kuntratt ta' bejn il-Gvern u s-settur privat ta' Childcare Centers il-ftehim ingħalaq fl-2016, Diċembru tal-2016, ġie emendat f'Mejju tal-2017 u sallum il-kuntratt propja għadu ma ġiex finalizzat. Il-GRTU sostnew li saru diversi studji indipendenti u preżentaw il-provi mitluba li l-ispejjeż żdiedu, iżda xorta waħda ma sar xejn min-naħa tal-awtoritajiet. Huma ħabbru li qed jirreġistraw tilwima filwaqt li l-qudiem jekk jibqa' ma jsir xejn ser jittieħdu l-azzjonijiet neċessarji.